Inselmilkom u nilqakom għal programm tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe fuq Radio 105 Standard Blue. Kif tafu qed nagħmlu din is-sensiela ta' programmi li bdejna fil-festa li għaddiet. Illum ħan nittrattaw is-suġġett tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. 40 sena ta' ħidma ta' din il-Kummissjoni li għadha kemm għalqet 40 sena fl-ewwel ta' Novembru li għadda u qed infakru niċċelebraw it-twaqqif tagħha mill-1985. Matul il-programm sar ikollna ħafna mistednin kollha li kienu parteċipu u kellhom sem sħiħ fil-Kummissjoni. Iżda biex nibdew ħanilqa' miegħi l-segretarju ġenerali tas-soċjetà Sur Efrem Buttigieg li wkoll kien għal numru ta' snin attiv fil-Kummissjoni Żgħażagħ, kien segretarju wkoll u x'hekk Efrem. U ħanibdew bid-domanda, l-ewwel domanda li biex nitilqu b'dal-programm. Nixtieq nistiednek taqsam ma' ftit perspettivi tiegħek li għandek fuq il-Kummissjoni Żgħażagħ. Nafu li hija kummissjoni importanti għas-soċjetà u tgħidilna x'tifsira tara wara dan l-40 anniversarju. Allora, grazzi Malcolm li aċċettajt li tippreżenta dan il-programm. Grazzi wkoll lil Manuel Kirkop li jogħġbu jaċċettana hawnhekk fl-istudio l-isbaħ li għandu. U grazzi wkoll lis-semmija li qed jisimgħuna. Mela. 40 sena ta' Kummissjoni Żgħażagħ, 40 sena ta' suċċess l-ewwel net. L-ewwel Kummissjoni Żgħażagħ fil-Ħamrun, imma l-ewwel Kummissjoni Żgħażagħ ukoll Malta. Jiġifieri konna aħna li xprunajna soċjetajiet oħra sabiex jibdew il-Kummissjoni Żgħażagħ jew is-sezzjoni ta' żgħażagħ u min jgħidel is-sezzjoni ta' żgħażagħ ukoll tagħhom. Ma kienx faċli dak iż-żmien, jiena dak iż-żmien kont żgħir, ma ovvjament l-istorja nafuha wkoll. Ma kienet faċli xejn. Illa għaliex is-soċjetà tagħna kienet ukoll konservattiva u li jkollok grupp ta' żgħażagħ strutturat f'soċjetà bħal tagħna ma kienet faċli xejn. Imma hawnhekk tara l-viżjoni li kellhom nies bħal pereżempju Albert Attard, aħna nafuh bħala Bertu illi kien l-ewwel chairman ta' din il-kummissjoni u tista' tgħid illi jaqqatu din il-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini, viżjoni ta' 40 sen ilu, viżjoni li għadha għaddejja sal-lum. Taħt il-presidenza tal-MICPI, President Harry Zammit Cordina. Jiena irrid insemmi daqsxejn episodju ma' Sur Harry għaliex jiena għandi Sur Harry kont immur ta' spiss id-dar għandu u meta kont immur ovvjament konna nitkellmu fuq is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe li tagħha għamel 10 snin President is-Sur Harry. Kien jispjegali imma b'emozzjoni fejn saret l-ewwel laqgħa tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Fejn kienu jiltaqgħu ftit nies biex jiffurmaw il-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini fuq is-sufan fil-fingerja tiegħu u kien jispjegali x'ġara eżatt u kemm ma kienx faċli. Iżda huma kienu konvinti mill qed jagħmlu. Huma raw il-potenzjal ta' ħafna żgħażagħ li kien hemm fis-soċjetà għaliex kien hemm ħafna żgħażagħ iva kif hemm illum ta'. Però dawn iż-żgħażagħ ma kienu strutturati f'kummissjoni, kienu naqas palpaljati, okej, l-armar ċorta kien isir, attivitajiet kienu jsiru, però Albert Attard u nies oħrajn taħt il-President tas-Sur Harry Zammit Cordina raw illi jkun għaqli illi dawn in-numru ta' żgħażagħ potenzjal enormi strutturawhom u nagħmlu kummissjoni apposta għaż-żgħażagħ. Kummissjoni żgħażagħ ovvjament illi għadha għaddejja sal-lum. Tista' tgħid illi mill-1985 saw kisbu suċċessi kbar sena fuq sena. Il-proġetti li jagħmlu kienu kbar, inizjattivi, attivitajiet. Kummissjoni żgħażagħ li wkoll f'dawn l-aħħar jiem għal dis-sena reġgħet ingħaqdet għat-terminu 2025-2026. Illum iż-żgħażagħ inbidlu naqra, m'għadhomx iż-żgħażagħ ovvjament ta' 40 sen ilu jew ta' 30 jew ta' 20. Ma xorta kuntent jien bħala Segretarju Ġenerali bin-numru ta' żgħażagħ li hemm, bil-grupp illi hemm ukoll, bil-grupp ta' helpers ukoll illi hemm mal-Kummissjoni Żgħażagħ li li għamilna minn sentejn ilu law illi għadna grupp ta' helpers bejn 12 u 15-il sena. Illa għaliex illum biex tidħol fil-Kummissjoni Żgħażagħ ikollok 16-il sena. Allura rajna biex dawn iż-żgħażagħ ma nitilfuhomx bejn 12 u 15, għamilna grupp ieħor ta' helpers
illi ikun għet jgħinu l-Kummissjoni Żgħażagħ matul is-sena fil-festa iżda jsiru laqgħat ukoll għalihom. U wkoll però huma parti mill-Kids and Youth. Illa huma fil-verità huma youth. Imma għamilnek l-għan prinċipali kien biex dawn iż-żgħażagħ ma nitilfuhomx. Fil-fatt illum fil-Kummissjoni Żgħażagħ preżenti għandna naħseb 3-4 li kienu parti mill-helpers ta' snin ta' qabel. Illum qed jagħmlu parti minn din il-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppe. Kienu parti mill-Kids and Youth u llum daħlu fil-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppe. Tajjeb wis. Nixtieq issa nieħu spunt ma li qed illum qed fil-kariga tas-Segretarju Ġenerali, it-tielet terminu u xekk. U ovvjament tara xi tibdiliet tal-mienu l-mod kif tħares lejn l-operat tas-soċjetà u speċjalment iż-żgħażagħ is-suġġett tal-lum bejn f'din il-kariga u meta kont kariga ta' segretarju tal-Kummissjoni Żgħażagħ. Kif tħoss li affettwatek din il-bidla? Kif tirrelata inti bħala Segretarju Ġenerali mal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini? Lara, jiena għamilt snin twali fil-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini anke bħala segretarju. Ħdimt ma' diversi chairpersons u ta' persuni li ħdimt miegħu bħala chairperson kien Daniel Felice, illi hu kien chairperson jiena kont segretarju tal-Kummissjoni Żgħażagħ. Dak iż-żmien ukoll kont nagħti daqqatejn sew fis-segretarija tas-soċjetà. Dak iż-żmien kien hemm segretarju l-mikbi Ċali Azzopardi illi għamel snin twal bħala segretarju tas-soċjetà, però diġà kont nagħti daqqatejn nidħol ngħinu ġifier kont nagħmel sigħat fil-ġimgħa u dik servitni ta' esperjenza enormi. Kif qed ngħidu llum il-ġurnata żgħażagħ tal-lum inbidlu miż-żgħażagħ minn meta kont żagħżugħ jiena għadda daqsxejn żmien issa. Titratta magħhom daqsxejn differenti. Anki ħana fi żmienna ma kenniex fejn morru, aħna anke niltaqgħu smali, nitkellmu fuq telefon ċellulari ma stajniex ma kienx hawn. Allura ovvjament dejjem nintaqgħu il-każin u mbagħad jew nieqgħu hemm jomru x'imkien minn hemm. Imma l-meeting place dejjem il-każin. Illum il-ġurnata għandhom ħafna xi jagħmlu, għandhom ħafna fejn imorru, però jien hekk ngħidilhom importanti illi jagħmlu kemm jista' jkun attivitajiet, jagħmlu kemm jista' jkun inizjattivi biex iżommu dawn iż-żgħażagħ hemmhekk il-każin. Għax illum tant hawn affarijiet xi telliflek moħħok fejn tmur, jiġifieri millum mhux bil-fors tinżel il-każin, anzi. Imma nemmen illi jekk ikun hemm xi ħaġa strutturata, jekk ikun hemm l-attivitajiet għaddejjin, jekk ikun hemm il-ħajja, jekk il-każin ikun attiv, iż-żgħażagħ jiġu. Kif fil-verità jiġu ta' ġifieri aħna kuntenti bis-sitwazzjoni tal-lum. Dejjem iridu iktar, ovvjament, ma tistax tikkuntenta għal kollox, dejjem trid iktar imma all in all xorta kuntenti bil-Kummissjoni Żgħażagħ tal-lum u kif snin ta' qabel ta' ġibi. Kif qed tajjeb inti għalkemm hemm ħafna fejn imorru żgħażagħ xorta l-każin għadu joffrilhom dar fejn jistgħu jiltaqgħu u jagħmlu xogħol volontarju fl-aħħar mill-aħħar ftin ta' ġejt għalihom ukoll. Xek, l-importanti li jkunu qed jaħdmu ftin, jiġifieri jiena dejjem ngħidilhom anke bħala karigi għax qed ngħidlek f'dawn l-aħħar jiem għadha kemm format il-Kummissjoni Żgħażagħ. U kellna numru tajjeb illi jikkontestaw għal karigi ta' uffiċjali. Jiena dejjem ngħid illi l-kariga mhijiex tiegħek hija mislufa lilek mis-soċjetà. U fil-perjodu li tkun mislufa lilek mis-soċjetà, inti tittaqdi din il-kariga b'responsabilità u bl-aħjar mod possibbli. Għal-ġid tal-alma tagħna, x'hekk, jiġifieri dana argumenti jkollok ħafna, min ma jkollux argumenti, anke d-dar ikollok ħafna argumenti, però finalment t-argumenta dak il-ħin, ġenwinament, għal-ġid tas-soċjetà biex joħroġ il-frott, biex ir-riżultat finali ikun ħafna aħjar mir-riżultati ta' qabel, finalment taħdem f'tim wieħed, katina wieħed jgħin il-ieħor bħala tim u mhux hekk. Efrem, jien nirringrazzjak tal-li sam dal-kummenti magħna u nsellem lejlek u l-membri kollha l-oħra tal-kumitat. Qabel ngħaddu għall-parti li jmiss, għandek xi kumment tal-aħħar jew xi appell? L-ewwel nett ma tistax ma tirringrazzjax għax illum biex il-Kummissjoni baqgħet għaddejja, ma tistax ma tirringrazzjax dawk in-nies illi kienu jiffurmaw il-Kummissjoni Żgħażagħ ta' 40 sen ilu. U ma kienux dawn in-nies u ma kienx il-viżjoni tagħhom. Kif illum m'hawnx il-Kummissjoni Żgħażagħ li hawn illum u probabbli qas kummissjonijiet żgħażagħ oħrajn f'lokalijiet oħrajn.
Għax daw kollha kkupjaw lilna, mhux hekk. Jiġifieri, grazzi għall-viżjoni li kellhom, grazzi l-ġenajt għal-Mikpi Sur Ħeri Zammit Kordina li taħt il-presidenza tiegħu iffurmat din il-Kummissjoni Żgħażagħ. Jalla nagħmlu mhux 40 sena oħra bħala kummissjoni ma' ħafna iktar snin u tkompli tissaħħaħ. Kummissjoni Żgħażagħ fiħdan is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe Ħamlun li aħna tant inħobbu mhux Ta' sekku. Nirringrazzjak dak il-kummenti u miegħek naqgħad biex nawguraw iktar snin produttivi għal-Kummissjoni Żgħażagħ u b'dawk il-kummenti ta' Segretarju Ġenerali tas-Soċjetà semmilna il-membri ta' 40 sena ilu faħħar ħafna x-xogħol tagħhom u l-viżjoni tagħhom u fil-parti li jmiss tal-programm bissa nistedem miegħi l-Sur Albert Attart li kien il-chairman ta' dak iż-żmien fil-meta format il-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Qed nitkellmu fl-ewwel ta' Novembru 1985, allura fil-parti li jmiss nistedem miegħi lis-Sur Albert Attart. Nilqak magħna, Albert, jew kif introduċi Kejfrim Bertu, kulħadd jafek hekk. Issa f'dil parti ħanartu ħarsa lura, ħammorru lura fil-bidu, 40 sena. Introduċejtek bħala l-ewwel chairperson, kif inhu l-każ, u dak iż-żmien kienet meta twaqfet din il-Kommissjoni. Tajdilna ftit kif twaqfet, spiċċat biex twaqfek il-KZG u x'wassal biex eventwalment inti sirt l-ewwel chairperson tagħha. L-ħaġa nirringrazzja lilek dawnek tal-istedina, il-Manuel laqana dawnek fl-istudio tiegħu. Mela, aħna bażikament konna ntqajna, mhux intqajna konna nkunu s-soċjetà kollha xi sentej qabel ma twaffqet il-Kummissjoni. Diġà konna nagħtu xogħol, niftakar lil Gejtu Kristina wkoll kienu niżilna fil-kantina biex jaħdmu l-affarijiet u bdejna nintaqgħu biex naraw kif nistgħu nagħtu iktar xogħol. Niftakar dak iż-żmien imbagħad kien hemm Sur Ħeri Zammit Kordina u darbonna msibtu għatlu biex nagħmlu laqgħa nitkellmu fuqha. U kien stidinni id-dar is-sibt kien. U konna monna jekk għandi memorja tajba jiena David Goodlip, Christopher Zammit, Paolo Camilleri, Efi u Giorgi Berras il-Mons. Konna monna id-dar tiegħu. U konna minna xi satejja nitkellmu ġifieri. U s-Sur Ħeri l-ewwel kelma li qalinna kienet mhijiex faċli. Illa għaliex dak iż-żmien li taqgħod grupp ta' żgħażagħ, nukleu ta' żgħażagħ biex tidħol fis-soċjetà ma kienx faċli, kienu jaħsbuha totalment differenti minnu. Laqalkom mill-ewwel. Ġifieri s-Sur Ħeri mill-ewwel laqali, ġifieri ma qadx jgħidem nisma' jew żguri ħan nidħlu, ġifieri. U niftakar li kien mar fil-kumitat dak iż-żmien u wara li saret seduta fuqha niftakar kien batalina fejn qalilna li jridu jaraw eżattament minn aħna u minn mhux. Konna intlaqajna dak il-grupp minn għalija xi 11 jew 10 konna. U konna għaddejna mit-test, ngħidu mit-test tal-kumitat. Hemmhekk il-kumitat approvaku. Approva. U dan kien fil-1985. Eżattament. U konna minna l-ewwel laqgħa fejn issir illum ġifieri dawnek l-istess u għadna dawnek il-Kummissjoni Żgħażagħ. Issa biex ngħid kollox kien hawn żgħażagħ ma' Malta, però mhux taħt Kummissjoni Żgħażagħ, sezzjoni żgħażagħ, bej sezzjoni żgħażagħ u Kummissjoni Żgħażagħ hemm qabża. Illa għaliex u aħna meta dħalna mill-ewwel kienet fl-istatut. Jiġifieri aħna qegħdin nitkellmu fl-istatut tas-soċjetà tniżlet mill-ewwel ta' Novembru. Jiġifieri dik kelli naqra ta' battibek mal-Kummissjoni Żgħażagħ taż-Żejtun.
Issa jena mbagħad għamilt riċerka u ta' Zejtun ġiet warajna. Illa li xaxin naf min laqat il-Kommissjoni. U bdejna minn hemmhekk. U minn hemmhekk qatt ma ħaresna lura dejjem ħanajlek dak iż-żmien biex taqqat il-Kommissjoni plasek finanzi ma kienx hemm. Ma kellna xejn, ġifieri hekk nagħmlu ikla irridu naqalgħu xi ħaġa minnha, hekk nagħmlu hekk irridu naraw. Ġifieri U tissemmi li l-eżempju tal-finanzi, rrid tinsaqsik li ara kemm għadda żmien imma sawek ħad ittestjalek ftit il-memorja, imma minn dak iż-żmien x'tiftakar l-ikbar sfidi li kontu tiltaqgħu magħhom bħala dan il-grupp ta' 10-11 żagħżugħ biex toperaw biex tiffunzjonaw bħala kommissjoni. Dak iż-żmien biex tagħmel da pereżempju wejn ngħidu aħna l-iktar u għadhom sallum l-iktar li tifhom hija l-festa ta' San Gaetano. Mela. Biex konna nagħmlu l-bnadar sewwa biex iġġib sponsor dak iż-żmien tittamel hekk. Ġifieri mhix daqshekk ma kienx faċli. Jien niftakar l-ewwel sponsor tal-bnadar li kellna kien ta' Juli is-Sur Joe Zrinzo. Il-papa ta' Stefan Zrinzo. L-lum hemm segretarju ġifieri fil-Ministru illum il-ġurnata. Jien niftakar Stefan kont nżommu miegħi il-każin jisboħ miegħi l-affarijiet u jagħmel. Nippreparaw għall-festa. Nippreparaw għall-festa bih. Ġifieri ma kienx faċli laqqas dak iż-żmien. Tajjeb, issa ħanaddu naqri għas-sabiħ iktar. Issa nixtieqek tgħidilna ftit l-esperjenza kollha tiegħek. Ħanifokaw fuq meta kont chairperson. X'inhu huma l-isbaħ memorji illi rajt illi għamiltu fil-każin. U anke wara dak iż-żmien. Ħanajlek l-ewwel ħaġa konna grupp tajjeb biex id-diskors ikun sew. Jekk konna 10-11 kollha l-istess ma kienx hemm segretarju ma kien hemm xejn. Fis-sens kien hemm imma kelli Lorenz de Giorgio kelli imbuttatura kbira minnu. Plasek warajja kelli mhux soldati kelli commandos. Jiġifieri meta konna mmorru għall-oġġett ħammorru kollha f'daqqa mhux. Stajt tistriħ fuqhom. Eżatt, ġifieri kellek il-pilastri hemmhekk qegħdin ta' kellek il-Ginger, Christopher, il-Pawlu, il-Lefi, il-David. Kulħadd kien jaf xogħlu x'inhu. Dawn naħdu l-okkażjoni nsellmulhom, nisperaw anke li qed isegwuna u ma l-familjari tagħhom ġie nsellmulhom nirringrazzjawhom ukoll b'isem is-soċjetà. Eżatt, u plasek jien l-iktar li niftakar is-sabiħ meta saret l-satwa ta' San Gaetano, meta konna nagħmlu l-sorpriżi tas-sibt. Ġifieri se qed nitkellmu bejn wieħed u ieħor. Dak kien l-aħħar wieħed li kien sar 2002. Dak kien mela, dakinhar kienet kollox bil-kbir. L-ikla tas-soċjetà ġiet Euroloskon kienet ġiet it-tieni fil-Eurovision. Plasek għamilna l-istatwa ta' San Gaetano, u s-sorpriża kienet, però qabel l-istatwa hekk kien hemm il-Kampnari, il-Kopla, San George Preka, u minn hemm nistgħu ngħidu wkoll. Minn dak iż-żmien kien hemm anke kien hemm l-artist, kien hemm Mario Rek mifsud Gusto. Dak kien itina palata kbira, għamel il-bandalori sabaħħom, ġifieri kellna kollu, dak iż-żmien kien hemm minn kollox, kien hemm tal-penna, kien hemm daw l-affarijiet li qed issemmi minnu iktar żagħżugħ illum ma jiftakarhomx, imma uħud minnhom ingawduhom bħala patrimonju fil-każin. Eżatt. Jew inkella f'forma ta' ritratti u memorji ta' dan it-tip. Jiena nixtieq anke minnaw l-tifel tas-Sur Heri, dik il-Petruna li kien juża s-Sur Heri żammit kordina nixtieq li dik tiġi dawlek is-soċjetà biex ikonna xi ħaġa memora. Eżatt, nagħmlu appell. Naħseb jismana. M'għandix dubju. Nirringrazzjak Bert tal-li kont magħna u qsam daw l-4 sibijiet sbieħ
u nawguralek għal-aktar ħidma fis-soċjetà wkoll u ħafna ħbieb li hemmhekk ċert li għandek. U semmejt is-Sur Harry Zammit Kordina. U issa għandna sorpriża żgħira f'dal-programm għaliex smajna ħafna fuqu il-Mibki, ex-President tas-soċjetà, u smajna kemm kien strumentali kemm għas-soċjetà u speċjalment tal-Kommissjoni Żgħażagħ Ġuseppini lillum qegħdin niddiskutu fuqha. Is-Sur Harry għadda l-ħajja ta' dejjem fl-2022. Però f'dan il-programm ħajkollna l-opportunità nerġgħu nisimgħu ftit leħnu. Grazzi għal ibnu Henry Zammit Kordina għandna l-pjaċir li fil-programm ħansemmulkom klipp irrekordjata tas-Sur Harry Zammit Kordina fejn fiha qed jaqsam xi ħsibijiet fuq il-Kummissjoni Żgħażagħ li kienet tant għal qalbu. Hawnhekk titlob il-producer Manuel biex jgħaddilna wkoll din il-klipp. Meta fl-1983 is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe soffrit il-mewt tal-maħbub president tagħha l-imħallef Antoine Rater Ġappone, jien kont il-Viċi President u xtaqt li postu kellu jieħdu ibnu Anton bħalma kien sar fl-Għaqda tal-Mużika San Gaetano. Wara l-mewt tal-President tagħha Anton Buttigieg fl-istess sena laħaq ibnu John Buttigieg. L-avukat Anton Rater Ġappone mistieden jindirizza lill-membri tal-Kumitat kien sqar li missieru l-imħallef kien jgħid għalija li jien kont il-right hand man tiegħu u kelli nieħu postu. Din l-isqarrija kienet bidlet ix-xenarju kollu għalija u kont konstrett li naċċetta li niġi nominat għal ħatra tal-President. Iżda man-nominazzjoni tiegħi tresqu wkoll 3 nominazzjonijiet oħra għalkemm waħda minnhom eventwalment ġiet irtirata. Meta jkollok 3 nominazzjonijiet għall-elezzjoni tal-istess ħatra jew kariga, trid jew ma tridx toħloq ċertu moviment fil-każin għax dawk li kien jinteressahom xi wieħed minn dawk nominati bdew jersqu ta' kuljum il-każin. Kif għadd, dan kien kull ma jmur joħloq ċertu moviment fil-każin u bdew jidhru ħafna ċuħ ġodda ta' membri li qabel forsi qajla kienu jersqu lejn il-każin. Meta dawn iżda bdew jidhru spiss u ta' kuljum u ċuħ ta' ċerti żgħażagħ. Kien spiċċa dak iż-żmien li l-każin tagħna kien wieħed li jospita l-anzjani biss. Fil-għaxijiet, fil-bar tal-każin u f'xi swali kienu jkunu mimlijin bin-nies jiddiskutu il-merti ta' dawk nominati għal ħatra tal-President. Saret l-elezzjoni u għaddiet fejn jien ġejt elett President. Forsi jekk wieħed kien ħaseb li wara l-elezzjoni dak il-moviment imsemmi kien sajmajna kien sejjer żball għax in-nukleu ta' żgħażagħ mhux tal-li baqa' hemm tal-li beda jiżdied. Kien fl-1985 meta tresqitli talba minn xi żgħażagħ li xtaqgħu jkellmuni. Wieħed miż-żgħażagħ, Albert Attard, mexxa grupp li kien jikkonsisti f'Paul Camilleri, David Gottlieb, Christopher Zammit u George Berras il-Mons. Kien is-sibt ta' xi sigħa ta' wara nofsinhar li dan il-grupp ta' żgħażagħ ġew ikellmuni d-dar biex jesprimu miegħi ix-xewqa kbira tagħhom li jkollhom xi forma ta' għaqda bejniethom taħt l-awspiċi tas-soċjetà. Kienu qed iħossu li minkejja l-entużjażmu tagħhom ma kinux qed jingħataw dak li kien jixraq lilhom. Biex ma ntawwalx jiena qbilt magħhom għax kont nifhem li żgħażagħ huma l-ħajja tas-soċjetà. Ma kienx ħaġa faċli biex tikkonvinċi lil xi membri tal-kumitat li kienu jibżgħu mill-element żagħżugħ. Iżda kien irnexxieli li nġibhom jasmuha bħali li fl-aħħar nett is-soċjetà kienet se tigwadanja ħafna bihom.
Is-seduta ġenerali tal-1985 approvat emenda għall-istatut li permezz tagħha ġiet imwaqqfa fi ħdan is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe il-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Illum għaddew 35 sena u l-Kummissjoni matul dan iż-żmien kollu kienet parti kbira mill-ħajja tas-soċjetà tagħna, speċjalment fl-organizzazzjoni ta' ċerti avvenimenti li permezz tagħhom is-soċjetà dejjem tidher fuq quddiem bħalma huwa dak li jiġi mħejji minn xhur qabel għall-festa ta' San Gaetano. Wieħed ma jrid jinsa li ħafna kienu dawk il-membri żgħażagħ li wara li taw is-sehem kbir tagħhom fil-Kummissjoni komplew bil-kontribut tagħhom bħala membri tal-Kumitat Eżekuttiv jew bħala uffiċjali tal-istess kumitat. Hawn ma nixtieqx ma nsemmix xejn minnhom Albert Attard li sallum għadu jokkupa l-karika ta' Direttur Ġenerali wara snin twal din il-karika u tal-Luis Kuxkiri l-ewwel Chairman tal-Kummissjoni li sa ftit snin ilu kien ukoll il-President tas-Soċjetà. Waqt li nħossni tassew kburi li kont jien li waqqaft din il-Kummissjoni, insellem lil dawk iż-żgħażagħ li kienu jiffurmaw l-ewwel kummissjoni. Insellem ukoll lil dawk li ġew wara u dawk tal-preżent. Nawgura biex bħalma għamlet matul dawn il-35 sena il-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini ma tiqafx taħdem għal ġil kbir tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe. Nilqawkom lura wara dik il-waqfa għasejra fejn smajna il-mibki ex-president tas-soċjetà u anke nsellmu il-memorja tiegħu u l-familjari tiegħu wkoll. Issa ngħaddu f'parti oħra. F'din il-parti tal-programm ser niltaqgħu ma' 4 chairpersons differenti taż-żgħażagħ li servew fil-Kummissjoni Żgħażagħ tista' tgħid matul l-aħħar 30 sena u ħajkollna 4 minnhom ħanagħmlu diskussjoni magħhom dwar xi sfidi iltaqat magħha il-Kummissjoni Żgħażagħ u anki x'opportunitajiet hemm għaliha fil-preżent u fil-futur. Għall-ewwel intervista nilqa' magħna lis-Sur Massimo Cappitta, sellimlek, nilqgħu magħna s-Sur Madorin Kakija, sellimlek ukoll Madorin. Ħanibdew bik Massimo. L-ewwel domanda għalik, inti kif introduċejt għamilt numru ta' snin bħala chairperson tal-Kummissjoni Żgħażagħ u dejjem bqajt involt fis-soċjetà sal-lum il-ġurnata stess parti mill-kumitat. Tistax tgħidli x'inhi l-ikbar għalik l-ikbar kisba jew nkella l-isbaħ memorja illi għandek fi żmien tiegħek li qatt tajt bħala chairperson. L-ewwel ħaġa nirringrazzjak milkemm nirringrazzja lil Manuel tal-li ġie laqana fl-istudios tiegħu. Bħala memorji hemm ħafna sbieħ illi kienu ħafna xogħol. Jiena dħalt chairman kien daħħalni David Azzopardi, it-tifel tal-Mikpejtoni Azzopardi, kien bandist. U mal-ewwel tafgħuni f'pożizzjoni ta' chairman. Kienet daqsxejn ibsa għax kont chairman u essaċ ma tantx naf kif kienet l-istruttura tal-każin, imma nista' ngħid bi sħabi kellna tim verament kbir. Ma nistax ngħid li t-tim kien tajjeb bħal ma kellu Albert Attard. Imma kien il-każin kienu għaddejjin ukoll minn ċertu jisu mhux disgwit, imma idejat differenti. U kien hemm ħafna nies kienu maqtuwajn jisom il-każin. U kif dħalt jiena, n-nies dew jaraw kienu mixtieqin mill-każin. U tagħmel ikla pereżempju jiġi ċali dimek li dejjem kien involut f'dar affarijiet. Tajlu ċali minn 15 qabel, tajlu kemm qegħdin, jgħidlek qegħdin 60. Wara jumejn, il-qisma tlajna 120, għallu ċali jieqaf, speċi x'maqmanix. In-nies tant kienu mixtieqin għal-każin. Dajtu taraw il-konkurrenza. Il-konkurrenza kbira. Niftakar il-lieħ, nasib li kien il-lieħ rekord għazzaza u hekk kien irrodu niftakar sew ta' 9,800 liri Maltin. Dak iż-żmien. U bej sponsors ta' kalendari, riklami, u nies kienu jiġu. Iħabtu li jedu l-isma mas, nistanejnek f'xi ħaġa, u kulħadd kien welcome. Xorta ma kienx faċli, għax kien hemm xorta ċertu nies li isma kienu daqsxejn xettiċi li jiġu jgħinu hekk, imma nista' ngħid isma li l-għajnuna kienet kbira. Ukoll speċi bħala każin bħala żgħażagħ konna
ta' għajnuna kbira għas-soċjetà. Bħala fondi iż-żgħażagħ niftakar dak iż-żmieni konna nsostnu id-dħul tal-każin bħalissa hemm il-kumitat u hemm il-KS. Imma dak iż-żmien niftakar konna żgħażagħ li konna nġibu ntrojtu sew għall-każin. Punt interessanti qed insemmi għaliex kummissjoni żgħażagħ mhux qiegħda ma kienitx qiegħda hemmhekk biss għall-Briju, ma kienet qiegħda hemmhekk bħala pulmun għas-soċjetà biex anki fl-aħħar mill-aħħar żomm is-soċjetà għaddejja kif mod finanzjarju li jattejt. Ħafna. F'dak iż-żmien forsi għax minn konna u hekk konna jisna bil-business dal-affarijiet u hekk, konna aktar open-minded dal-affarijiet. U għadna niftakar sew li konna mmorru u konna ħallu ntrojtu tajjeb ħafna għas-soċjetà. Tajjeb, grazzi. Massimo, ħanaddu issa għal Madorien, wieħed mill-iktar mistednin żgħażagħ tal-lum huwa fatt magħruf illi aħna servejna flimkien fil-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppe Pejni, għandi pjaċir illi ħdimt miegħek meta inti kont chairperson għal numru ta' snin u qed nitkellmu fi żmien reċenti, ġifieri ejja ngħidu fl-aħħar 10 snin. Forsi l-ewwel 5 snin ta' dawn l-aħħar 10 snin. X'kienet l-esperjenza tiegħek illi llum inti ejja ngħidu hekk ħdimt ma' ġenerazzjonijiet differenti fil-każin, ħdim ma' nies tajiet differenti. X'kienet l-esperjenza tiegħek f'dan meta minn dil-ħidma ma' daw nies differenti? Ħaġa, grazzi tal-istedina u grazzi Manuel tal-li dejjem ittina l-opportunità lis-soċjetà tagħna. Bħala ħidmiet li kont bdejt fil-każin kienu meta konna iżgħar bħala età, dak iż-żmien konna qed ngħidu 13 u 14 sena. Imbagħad minn hemmhekk konna għadna helpers tal-kummissjoni, dak iż-żmien kienet li rrid ikollok 18 sena. Allura konna maqtuħ minn ċertu affarijiet diretti tal-kummissjoni. Imbagħad meta kien wasal iż-żmien tal-kummissjoni tibda tara iktar l-affarijiet diretti li jkunu involuti fil-kummissjoni. Mbagħad tibda titgħallem u tagħmel iktar ma' nies tal-istess każin li jiffrekwentaw il-każin. U minn dak li l-iktar jispikka fl-esperjenza huwa li titgħallem minn ħafna individwi differenti fix-xogħlijiet differenti tal-każin. U li dik tibqa' ittimbrata mhux biss bħala ħidma tal-każin, imma fil-ħajja tiegħek personali. U titgħallem ħafna minnha. Mbagħad barra minn hekk, meta jibda x-xogħol dirett tal-każin li ovvjament imbagħad il-qofol tiegħu jkun fil-festa jibdew il-proġetti, diskussjonijiet, il-fundraising li kienu il-pedament biex tagħmel l-affarijiet. U mbagħad minn hemmhekk terġa' tara li meta toħroġ bil-proġett dejjem ikollok l-individwi diretti għal fuq il-proġett. Pereżempju bħala kummissjoni li konna involuti fih dak iż-żmien, xogħol ta' drab li meta għamilna l-faċċata pereżempju, u kellna l-bandolori u affarijiet oħra. Dak kien feluq 30 sena tal-Kummissjoni. Konna minna l-faċċata 30 sena u qabel kellna ċelebrazzjonijiet tal-125 tas-soċjetà li kienu għamilna festaġġamenti kbar naqa' mhux ħażin u kellna naqa' xogħol li kien fih x'toqgħod ukoll. U hemmhekk tara l-individwi li min jaħdem fuq id-drab, min jaħdem fuq il-ħadid, min jekk bżonn ġejna affarijiet ta' ġeblu hekk għal affarijiet moderni, dejjem sibna dejjem l-għajnuna ta' kulħadd. U dik tgħallem ħafna. Waqt minn dak iż-żmien kien hemm il-proġett l-ikbar proġett tal-każin meta waqa' nofs il-każin reġa' tellajnieh. Dak kien l-ikbar proġett naħseb storja kollha tal-każin kważi, u hemmhekk l-istess ħaġa tara l-volontarjat li dawn l-ilma membrane tiġbor il-finanzi fis-sens isma' rridu nagħmlu biċċa xi ħaġa eżempju. U l-istess tara n-nies jiġbru bejniethom. Il-volontarjat kien kritiku speċjalment f'dak il-ċirkostanzi. Illum ingawdu l-bitħa tal-każin veru ma kien hemm żmien fejn kien hemm ovvjament ix-xogħol ta' kostruzzjoni u tal-finishings. U din interessanti nixtieq insaqsik kif ħendilja, kif iddilja u magħha dis-sitwazzjoni dak iż-żmien iż-żgħażagħ. Semmejna l-massimo illi kemm importanti l-events li huma ta' fundraising għas-soċjetà. Dak iż-żmien però
nifmu li kien hemm perjodu fejn kellna l-każin kważi tista' tajt parti minnu construction site. Eżatt. X'tiftakar? Hemmhekk kien żmien li fej taqbad fuq rasek fil-verità meta dak iż-żmien għax tgħid ikliet ma tistax taqbżel il-ħams ir-ruħ. Ma tistax tagħmel ċertu affarijiet minħabba health and safety, eċċetera. Ma bad li kien hemm is-sabiħ tiegħu li kulħadd mill-ftit biex toħroġ attività tajba għax inti jekk ħa tagħmel l-ewwel waħda u tmur ħażin. In-nies it-tieni darba jisom ħajjibirdu jgħidulek ismu mhux għalissa post li l-gażin jaċċetta n-nies u s-sabiħ tagħha li tara l-kulħadd. Dejjem jagħti l-output tiegħu anke lilek personalment jgħinuk biex l-ikla li jkun hemm u hekk tkun toħroġ ta' nies ġbarna l-flus u dak iż-żmien kellna bżonn ħafna budget qawwi peress li kellna tagħmlu il-proġett tal-faċċata wkoll li ridna ammont sostanzjali ta' flus. Storage. L-storage li kien Fiż-żemka kbira kienet niftakar. Kien żmien sabiħ żmien ambizzjuż ukoll. Massimo, ħanerġa' ngħaddi għalik. Kif spjegajna intom minn ġenerazzjonijiet differenti, inti u Madorien. Però ħdimtu ħafna flimkien, m'għandix dubju. Naturalment mingħajr ma ngħid kemm għandek żmien int l-iktar esperjenzat. Xi sfidi tara llum il-ġurnata għaż-żgħażagħ illi forsi fi żmienek ma kinux jew kienu differenti? Kienu differenti. Dak iż-żmien tista' tgħid iż-żgħażagħ konna niltaqgħu 3-4 darbiet fil-ġimgħa il-każin. Illum iż-żgħażagħ tal-lum sfortunatament u fortunatament għalihom għandhom fejn imorru impenjati ħafna iktar studji, ħafna iktar fejn imorru bl-isports. Ifhem, iż-żgħażagħ issibhom għax tagħna jirsistu u jippruvaw jagħmlu l-ikliet u attivitajiet dejjem innovattivi li jiena speċi ma konniex naħolmu bil konna żaraħna u b'dan affarijiet. Imma xorta ikun hemm id-differenzi ta' dak iż-żmien. Aħna niftakar konna naħdmu ħafna xogħol tal-idej ġol każin u hekk. Illum jiena ra żgħażagħ speċi isma' daqs iktar tal-pinna u dan affarijiet. Kienu differenti. Il-teknoloġija għamlet differenza, mhux vera. Ħafna. Għalkemm xorta hemm minnu ikollu dak l-interess li jagħmel xogħol manwali, però t-teknoloġija għamlet differenza. Niftakar iż-żgħażagħ dak ismi kollha nagħmlu kpiepel u dal-affarijiet u jisbaw biż-żebba l-bnadar, illum il-ġurnata isma' kollox bil-kompjuter kollox. U l-oġġett jiġi lest. Jiġi lest minn barra. U dak iż-żmien sabiħ. Ta' sekku. Sfejdi differenti u żmien sabiħ. Madorien, biex nagħlqu s-section ta' din l-intervista, tixtieq iżżid xi kummenti fuq l-isfejdi ma' Massimo u mbagħad biex tagħlaq nixtieqek taqsam magħna appell li għandek għaż-żgħażagħ u anke inti Massimo biex nagħlqu s-sezzjoni. Ovvjament dak li qal Massimo huwa spot on fis-sens li żminijiet jinbidlu, is-soċjetà tinbidel, il-ħajja tinbidel fis-sens. Li l-gazin biex jikompli jimxi l-qoddim, irrit dejjem ikabbar u jbiddel il-mentalità għal ta' żmien tal-lum. Ovvjament iż-żgħażagħ li hemm illum joħorġu dejjem bidea ġodda li ħafna minnha għax aħna ma nkunux kurrenti dirett ta' dak li jkun għaddejjin. U l-importanti li jsibu s-support minn għand kulħadd. Biex bekk huma jitgħallmu, aħna nitgħallmu, fis-sens li jkun affarijiet ġodda wkoll, u huma jitgħallmu mbagħad mill-esperjenza tagħna biex huma adapita dajtu għal ta' warajhom. Proset, Madorien. Massimo għandek xi kumment tal-luq? Tal-kumment tal-luq. Iż-żgħażagħ il-tagħna hekk intihom kuraġġ imma jafu biżżejjed li n-nies kollha magħhom tista' tgħid il-kumitat speċjalment mhux ngħid xi ħaġa mistura u hekk nbidel l-istatut ukoll biex niġavolaw iż-żgħażagħ iktar għax iż-żgħażagħ huma il-punt kruċjali importanti għas-soċjetà. Jiġifieri daw jafu l-grupp ta' żgħażagħ li hemm li dak kif ġiet iffurmata ftit ta' żmien ilu. Illi għandhom in-nies, il-gruppi tan-nies kollha warajhom. Il-kumitat
qed jgħinhom jiena parti minn kumitat, ġifieri naf illi qegħdin kollha warajhom biex ngħinu liż-żgħażagħ. Intuhom kuraġġ għandhom sojlek muntanja warajhom ta' għandhom isma' nies ta' valuri warajhom joħolmu kbir u jekk inkunu nistgħu ngħinuhom fil-finanzi ngħinuhom ukoll għall-proġetti li jkollhom ġo moħħhom. Grazzi Massimo, grazzi Batori, kontu magħna dawk il-punti hekk kemm importanti li ż-żgħażagħ tagħna minkejja li llum il-ġurnata hemm ħafna aljenazzjonijiet differenti u fejn wieħed jieħu sehem, però kemm importanti li dawk li huma ikbar minna u anki aħna llum il-ġurnata nkunu ta' support liż-żgħażagħ kif smajna mingħand il-mestednin tagħna. Għattini intervista f'dis-sezzjoni dwar opportunitajiet u sfidi ser nilqa' magħna fil-programm lis-Sunjuri Daniel Felice u Cedric Valletta. F'din it-tieni parti għandi miegħi lil Cedric Valletta u lil Daniel Felice, insellmilkom, grazzi ħafna tal-li qegħdin magħna. Ħanibda bik, Cedric. Ukoll inti kont ex-chairman ta' din il-kommissjoni, forsi tgħidilna anke fl-ima żmien, u taqsam magħna il-memorji tiegħek illi għandek mill-ħidma tiegħek anke ma' volontiera oħra. Il-memorji huma ħafna jfisser li għadha ħafna żmien. Però interessanti li għad li kif tħall fil-Kummissjoni Żgħażagħ, kif semma Bertu tajjeb, huma fi żmien Bertu kienu grupp illi diffiċli tidħol ma' żgħażagħ. Daw kienu grupp ta' nies anke jekk tixtieq li trid tagħmel wiegħda. Però mbagħad għadda ċertu żmien wara li ġiet iffurmata u niftakar illi l-għana f'David laqasna f'Kristoffer kien avviċina l-missieri u kienu għalulu li interessati li daħluni membru magħhom. Ma nafx jekk kienx membru jew inkella wieħed min-nies, naf li niftakar li dak iż-żmien ta' tifel li jiena kont narma l-faċċata, naħseb wieħed minn tal-bidu li kont narma l-faċċata tal-ħamru tad-dar. Dak iż-żmien kont narma bil-karti u bil-fjuri u naħseb kontx bit l-attenzjoni ta' David Whitlib u kienu tkellmu ma' xulxin u konna jiena u Joseph Attard. Konna dħalna minn barra l-grupp oriġinali. U minn hemmhekk ovvjament bdejna u komplejna, bdejna nitgħallmu magħhom, nitrawmu magħhom, immorru l-festi magħhom, nikkupjaw, naraw x'nistgħu nagħmlu oriġinali u minn hemm bdejna nimxu. Fil-fatt imbagħad wara naħseb warajna Daniel, Jesmond, naħseb dak dik il-ġenerazzjoni. Però wara l-ewwel grupp oriġinali, wara l-ewwel 12, konna jiena u Joseph Attard illi dħalna. Semmejt li anki memorji. Xi ħaġa li ħadd għadu ma semma u għadha f'moħħi sal-lum. U ġi kultant nitkellmu jiena u Daniel. U Bertu għabek jekk ħansemmielu ħajgħid li iva. Il-festa meta kien sar Bert, il-container bl-armar. Naħseb dik kienet waħda minn dawk is-snin fejn letteralment strada rjali kienet mifquha blu. Naqra iktar fuq għadi. Letteralment dawn il-Kummissjoni kien ġif moħħa li letteralment ikollhom container għall-mar, issa immaġina inti, okay? U dal-container kien ħdej l-assa. Ġifieri konna poġġejna l-container. Niftakar fil-ġemp niftakar dak il-lejħat ma raqat minna biex tilajnu niżlin biex nimlew dal-container u tista' timmaġina n-nies il-briju li fil-banda waslet il-pjazza daqqa waħda jaraw dal-container jinfetaħu mimli armar, ġifieri tista' timmaġina il-bandalori, l-umbrelli, l-kpiebel, l-umbrelli dak iż-żmien tal-kartun. Dan biex jużawu min-nies il-briju tal-mar tagħhom. Tista' ġifieri naħseb ħadd qatt m'għamel container armar li dak iż-żmien kien ammont kbir, ammont ċertli oriġinali. Kienet inizjattiva oriġinali. Naħseb dak iż-żmien il-Kummissjoni Żgħażagħ kienet qed tistabilixxi ruħha bħala sezzjoni, kummissjoni li f'Malta kulħadd kien qed jiġi l-ħamru biex jaraw biex qed toħroġ il-Kummissjoni Żgħażagħ. Kienet qed tagħmel u dak iż-żmien ovvjament il-każini tal-banet kienu fil-fjur tagħhom qed insemmu disajnijiet u l-bidu ta' snin 2000 fejn anki dak iż-żmien anki żviluppaw u kibru
diversi panel f'pajjiżi oħra u naħseb il-Kummissjoni San Giuseppini kienet nixpru wara anki dan it-tkabbir u l-brilju tal-festi li nistgħu ngħidu f'Malta u Għawdex. Kommissjoni li servit ta' eżempju għall-oħrajn. Daniel, apparti li kont chairperson għal numru ta' snin, nafu wkoll li ta' matul is-snin kollezzjonajt numru ta' ritratti ta' żmien tiegħek fiż-żgħażagħ. Ħafna minna jkellmuk inklusi jiena għalihom dawn ir-ritratti, dan fi żminijiet meta forsi żminijiet ma kienx hawn żgur mobile biex tuħu ritratt bih, ġifieri kien iktar diffiċli. Però nieħdu l-eżempju tar-ritratt. Dawn huma fl-aħħar mill-aħħar memorji. Ma memorji li kulħadd juss. Xi jfissru għalik u x'tażel bħala waħda li baqgħet miegħek għal dejjem? Le, huma timmaġinax li għandi xi kollezzjoni ta' xi eluf ta' ritratti għax dak iż-żmien biex insibu ritratti nagħmlu kienet rari kellha irridu mmorru tal-ħanut nagħmlu xi kwartan elbu biex forsi naraw nisbaħ ritratti tagħna. Ovvjament kien titħallas u wara lihom dak iż-żmien biex just bħallu. Le, bażikament inkun ċermen fi żmien minn 96 sa 2002 jew 97 xi ħaġa hekk. Dak iż-żmien jiena kont fortunat nista' ngħid li lħaqt ġiex kummissjonijiet. Kien baqa' ftit miż-żgħażagħ ta' żmien Bertu fil-waqt li kien hemm żgħażagħ ġodda bħal Cedric, bħal Ifrim niftakar, bħal Joseph Attart. Bdew ġeħlin u mbagħad il-membri ġodda fl-istess ħin jien kelli l-krem del-krem li kien baqa' minn ta' żmien Bertu. Allura nista' ngħid li dak iż-żmien ukoll kienu bdew il-famużi proġetti tas-sib filgħaxija. Ukoll, jiġifieri kienet ġieħ ta' ras kbira finanzjarjament biex kien hemm kompetizzjoni dak iż-żmien ir-ravellità u l-kompetizzjoni kien bejn aħna u l-Kummissjoni Żgħażagħ ta' Mlin kienet kbira, iktar naħseb iktar millum. Kien hemm rivalità qawwija, kien hemm aspettattivi kbar għal dawn il-proġetti, n-nies kienu jinżlu minn Malta kollha biex jaraw x'ħajsir u ovvjament ma tixtaq ċajt. Iva, kien żmien sabiħ, żmien ta' sagrifiċċji kbar biex tagħmel dawk il-proġetti mhux ta' kemm tajt minn ġimgħa qabel il-festa konna naħsbu mill-għada. Dak li kienet tgħaddi l-festa mill-għada mill-ġimgħa wara konna niltaqgħu diġà moħħna x'ħan nagħmlu s-sena ta' wara. Ovvjament konna nagħmlu pjan għas-sena sħiħa biex niġbru l-finanzi għax il-finanzi biex setgħu jsiru dak il-proġett ridna finanzjament kbir. Attivitajiet ma jifqu xejn matul is-sena. Konna fl-istatut ukoll konna daħħalna l-istatut dak iż-żmien ukoll li l-attivitajiet li jsiru mill-Kummissjoni Żgħażagħ kien imorru 75% għalina għal-Kummissjoni Żgħażagħ biex jsiru dawn l-affarijiet għal proġetti tal-festa b'nadar people, proġetti fl-istess u 25% minn kien imur għal-Kumitat biex ovvjament il-Kumitat ikun seta' tgħin ukoll fl-istess ħin. Imma tippjana l-proġetti tiegħek. Nifinanzjaw tagħna f'tagħna biex il-każ kemm jista' jkun ma ntuħx dak il-pis għal dawk li qed nirdu. X'iktar. Niftakar ukoll fi żmienna Cedric jekk mhux se jeżbal. Qed nara Kristabel quddiem illum konna naħseb l-ewwel kummissjoni ma xek mhux Malta wkoll li tfajla l-Minister nagħmilha Giovanella konna daħħalniha fil-Kummissjoni Żgħażagħ, l-ewwel naħseb l-ewwel kienet. Ma saret chairperson u xejn. U tinsiex ma kienx faċli laqqas dak iż-żmien għax bħala kumitat konna naqra konservattivi rigward ta' nisa u mallhom il-ġurnata s-soċjetà nbidlet u warajna fili kien hemm jekk Mr. Jisba kien hemm chairman mara wkoll segretarja llum hawn Kristabel illum qed jara għax saret elezzjoni l-bieraħ hu. Sqajja senja x'evolviment sar, xi żmien inbidel.
Kollum tajb insemmu li għanna soċjetà wkoll tgawdi parteċipazzjoni ħafna kbar ta' nisa volontiera fl-istrutturi ta' żmien inbidel u minn dak iż-żmien ma tajjeb tiftakar minn xiex minn fejn bdiet u tapprezza fejn wasalna llum li ftaħna l-bibien illum. Għal kulħadd tista' tgħid. Grazzi tal-dawk il-ħsibijiet. Ħanerġa' ndur fuqek Cedric. Smajna fil-programm numru ta' sfidi li niltaqgħu magħhom iż-żgħażagħ forsi differenti minn dawk l-ewwel snin tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini li rreferejna lihom. Inti minn naħa tiegħek x'parir tagħti liż-żgħażagħ żgħar tal-lum il-ġurnata li huma mħajrin li jipparteċipaw fil-volontarjat. U kif taħseb li dawk ta' madwarhom, ġifier dawk ikbar minnhom, jistgħu jkunu ta' sostenna lihom u anke ta' għajnun ikbar għalihom. Inti semmejt kelma jkunu mħajrin, naħseb minn hemm iridu nibdew, mhux hekk. Fortunatament iż-żgħażagħ illum għandhom ħafna fuq xi xiferxu moħħhom u hija sfida. Naħseb għas-soċjetà tagħna kif ukoll anke s-soċjetà tal-mużika San Gaetano, iż-żgħażagħ huma sfida, m'hemmx dubju. L-ewwel nett il-lokal tal-ħamru huwa dak li hu. U naħseb is-soċjetà anke iż-żgħażagħ iridu jevolvu b'mod illi jikkomunikaw u jattiraw nies biex jinteressaw ruhom fis-soċjetà, mhux faċli. Però naħseb is-sigriet huwa l-komunikazzjoni. Ġifieri jekk ikunu kapaċi jikkomunikaw magħhom. Illum sfortunatament għandek it-teknoloġija, ġifieri jridu jikkomunikaw permezz tat-teknoloġija. Aħna konna nikkomunikaw għax niltaqgħu il-każin kif semma tajjeb Ifrem. Illum jikkomunikaw laqax messaġġ, laqas bi kliem b'emojis. Ġifieri is-soċjetà tant inbidlet, tifhem illi għandhom sfidi, però naħseb illi tagħmel sens illi l-Kummissjoni Żgħażagħ illum l-ewwel qed tipprova tifrex anke l-attivitajiet tagħha. Ġifieri li ma tibqax ġo każin naħseb huwa punt importanti. Inti toħroġ minn barra l-każin, tagħmel attivitajiet barra l-każin u b'xi mod jew ieħor jirnexxielek tattirhom. Ovvjament jekk ħajkun xi ħadd tifel tal-każin kif ngħidulu aħna ħajkun iktar faċli. Però ma rridux nifqu laqqas. Jiena niftakar fi żmieni insemmi nies bħal Keith Mikallef jew inkella Marco Bilo. Dawn ma kinux nies tal-każin. Ġifieri niftakarhom kienu ħbieb, konna nresquhom lejn il-każin, ma kienx faċli. Dawn ma kinux jinteressaw ruhom, però llum il-ġurnata kemm Keith u kemm Marco nsellmilhom minn hawn ma ġiex persuni li jagħtu kontribut. Baqgħu jagħtu kontribut kbir, però bdew ma kinux tfal tal-każin. Bdew bi ħbiberija, ġifieri dak huwa s-sigriet anke taż-żgħażagħ illum li jippruvaw anke jġibu nies minn barra permezz ta' attivitajiet li forsi mhumiex relatati stess mal-każin, però eżempju naf li jippruvaw PlayStations b'xi mod jew ieħor. Din hija naħseb is-sigla tal-PlayStation kienet. Ġifieri dan. Terġa' x'ħanam. Mbagħad jirranġaw. Dak huwa s-sigriet. Issa il-parir huwa illi mill-gruppi minn dawk illi għaddew minn esperjenzi jippruvaw jagħtu kontribut. Ġifieri kif jgħinuhom naħseb kif semma Massimo tajjeb. Kull ma jkollhom bżonn iż-żgħażagħ fuq in-nies li hawn m'għandix dubju li kull meta jiġu fuqna ħanajdulhom iva, ħanajdulhom x'għandhom bżonn, però importanti li kulħadd jibqa' jgħinhom. Daniel semma anki Bertu l-isfida tal-istatut, li nibdu l-istatut biex nżibu l-gvern. Ġifieri kull ġenerazzjoni ta' kummissjoni żgħażagħ kellha l-isfidi tagħha. Forsi tal-lum hija naqra iktar diffiċli għax kif semmejt issa il-komunikazzjoni u illi wieħed jiġbed persuna lejn il-każin. Però m'għandhomx jagħtaw qalhom għax naħseb hemm ċans u hemm opportunitajiet ta' fejn wieħed jimraħ u jikber. Kif qed tajt tajjeb żgur nieħu spunt milli qed tajt għalkemm hemm din l-isfejda żgur hija tixpruna l-kull min huwa attiv fis-soċjetà biex ħabrek iktar ħalli ħajjar iktar żgħażagħ u aħna nafu l-ewwel ma jgħallem l-eżempju ikaxkar.
Daniel, ħalli nagħlqu anke din il-biċċa li bdejn biċċa tal-intervista. Nixtieq nitkellmu fuq il-futur. Għaliex huwa għaqli li anke nindirizzaw da s-suġġett fil-lum li qed niftakru 40 sena ta' ħidma ma fadan ħafna snin oħra. Kellna mistednin li qalu jixtieq jarawha mhux għal 40 imma ħafna snin oħrajn. Inti min-naħa tiegħek x'futur tara għal din il-Kummissjoni? X'taħseb li huma l-opportunitajiet li din il-Kummissjoni tista' toffri liż-żgħażagħ li ser ikunu qed jaħdmu fih dana? Bħala fl-opinjoni tiegħi futur hemm. Tħares lej il-Kummissjoni Żgħażagħ preżenti u anke tas-sena l-oħra u żgħażagħ li daħlu fil-Kummissjoni Żgħażagħ dis-sena ġodda kif semma sew is-Segretarju Ġenerali wkoll mill-Kids Club baqgħu tilgħin tarġa' sakemm illum qegħdin fil-Kummissjoni forsi għadha għada jistgħu jkunu wkoll fil-Kumitat għaliex le. Le, futur hemm jidher futur sabiħ li hemm bżonn naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi iktar strateġija kif ħan iġbdu iktar żgħażagħ lejn is-soċjetà. Kif qal sieħbi Cedric, il-ħamrun llum kulħadd jaf li l-ħamra jikber, nies mill-ħamrat joħorġu barra mill-ħamrun u għad tkun problema wkoll dik irridu naffaċċjaw għal problema biex dak li jkun biex jivvjaġġa minn post għal ieħor biex jiġi lejn il-ħamrun ikollu laqgħat tal-kumitat, laqgħa taż-żgħażagħ, sottokumitati, tinsiġ mhux laqgħa waħda jkollok meta tkun fil-Kummissjoni daqqaħ nintaqa' laqgħa. Kemm il-darba tista' dak huma l-isfidi li rridu l-lum il-ġurnata rridu nidraw bihom. Strateġija, tkun hemm strateġija biex kemm jista' jkun niġbdu iktar żgħażagħ lejn każin, kemm jista' jkun mhux anki tfal tal-membri stess nippruvaw niġbduhom lejn każin. Minn hawnhekk ukoll ara nixtieq niġbed mhux ngħid nsellem ukoll il-seħibna li tlifna milux fit-snin ilu il-George Berras. Kien membru tal-Kummissjoni Żgħażagħ minn hawn insellmulu, nsemmu lilu u l-familja tiegħu. George kien wieħed minna tista' tgħid wieħed parti mill-familja tagħna, wieħed minn tal-bidu, ħadem ħafna għal każin, ħadem ħafna għall-Kummissjoni Żgħażagħ. U minn hawn nixtieq verament insellimlu u ningrazzjah minn qalbna, minn qalb naħseb qalbem tat-tarta u kulħadd nsermulu minn hawn. Prosta tal-li semmejtu nirringrazzjah anke qatt miegħek jiena nsellem il-familjari tiegħu. Naturalment il-ħbib kollha tiegħu kif semmejt tajjeb inti. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, tal-li kontu parti minn dan il-programm li qed ifakkar il-40 sena tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. U smajna ċen fil-programm għal li l-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini ta' din is-sena ta' kemm ġiet iffurmata. U biex nagħlqu l-programm ser ikollna mistieden mistiedna mill-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini ġdida. U ħanajdulkom minni dal-waqt. Biex nagħlqu il-programm tal-lum dwar l-40 sena ħidma tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini, għandna magħna waħda mill-membri tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini, Christabel Rapa, li għadha kemm ġiet eletta segretarja tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Il-chairperson il-ġdida Jażenja Zoppardi illum ma setgħex tkun magħna u għal daqstant fisem iż-żgħażagħ għandna magħna l-Christabel. Grazzi Christabel, u qed nawguralilek il-chairperson u l-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini ġodda nawguralkom intom l-ewwel il-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini tal-40 sena. Rifieri għandkom dak l-onur ukoll, nawguralkom il-ħidma tajba. Kellna programm imli daqs bajda, iltqajna ma' ħafna chairpersons, rajna ħafna lejn il-passat, imissa qegħdin lura fuq il-preżent u biex nagħlqu l-programm nixtieq nisma' ftit kummenti minn għandek u l-appell tiegħek għaż-żgħażagħ u għal-segwaċi u l-ammiraturi kollha tal-każin li ħajkun qegħdin segwu bil-ħerqa l-attivitajiet tas-sena li ġejja. Ara aħna dejjem ngħidu f'kull laqgħa meta nkunu bejnietna dejjem ngħidu aħna familja waħda. So jiġri x'jiġri dejjem l-ewwel xulxin u mbagħad meta nkunu hemm ma' xulxin u nkunu maqudin nkunu nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet. Meta ma tkunx maqudew kun hemm il-piki u affarijiet hekk
ma jkollokx dik l-enerġija biex taħdem. So aħna l-motto tagħna huwa aħna familja waħda, aħna nnejnu xulxin, aħna hemm mal xulxin, once li jkollna dik, once li għandna dik, nkun nistgħu nagħmlu dak li noħolmu, dak li rridu, dak li pjanajna. Fis-snin passati, sa sente ilu, meta verament dejjem konna hekk, imma b'dil-ispinta, konna maqudin, irna xinna niksbu rekord tal-ikbar struttura ta' faċċata tal-Knisja magħmula mill-Bżieżaq li kien rekord importanti għas-soċjetà, l-isem tas-soċjetà ix-xandar Malta kollha fuq il-New Sportings kollha u tallajna l-isem tas-soċjetà il-fuq immens. U dik tatna wkoll spinta li żgħażagħ li isma' jekk tkun maqut, jekk temmen f'dak li tagħmel, ħadd irnexxi u tagħmel affarijiet kbar. So dawk in-nies, dawk iż-żgħażagħ li hemm minn barra tiddejqux tersqu lejn il-kummissjoni, tiddejqux tersqu lejn grupp ta' żgħażagħ għaliex finalment naħdmu għal proġetti, naħdmu għall-affarijiet li jkollna, l-affarijiet li noħolmu, però kif għad fil-bidu naħdmu flimkien, naħdmu għal xulxin u l-ħolm isir kollu realtà. Proset ta' dak il-messaġġ, Kristabel. Nawguralkom sena ħidma mill-aqwa u għala li forsi xi rekord ġdid ukoll. Biex nagħlqu dan il-programm nixtieq nirringrazzja lil mistiedna kollha li kellna, speċjalment nirringrazzja lis-sur Manuel Kirkop li għana fl-studios tiegħu, producer ta' dan il-programm, mingħajr l-għajnuna teknika tiegħu żgur li ma kienx ikun possibbli li niltaqgħu u nwaslulkom dan il-programm tal-lum. Nħeġġukom segwuna kemm fuq Radio 105 u anki streamed fuq il-Facebook page ta' Radio 105 u anki tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe. Nirringrazzjakom ħafna fisem il-Kumitat tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe li kontu magħna għal din il-programm u jekk Alla jrid narawkom fi programmi oħrajn fil-futur.